Perswas li bħali ħafna minnkom dilettanti tal-karozzi tal-muturi massa jibda diħel is-sajfu toħroġ passjoni oħra esaġerata, dik għall-baħar. Allura mhux ħa nitlef opportunità li ngħatajt li nagħmel review ta' żewġ trips verament interessanti. Id-ditta li ħanitkellmu fuqha jisimha Nuova Joli, ditta Taljana li ilha tibni r-ribsa mill-1961, sena importanti għax fiha twilit jien. Fil-fatt, fl-1990, il-ħames titfal ta' Domenico Aiello li kien beda ditta daħlu fil-biznis u għadhom hemm sal-lum kulħadd għandu r-responsabilità u r-rol tiegħu, verament family run business. Għandhom range interessanti ħafna ta' ribs minn 5 metri għal 13 metru u jaħdmu ġewwa Bussero ġewwa Milan fejn għandhom faċilità ta' 5,000 metru kwadru. In-Nuova Joli għandha żewġ linji partikolari, l-NJ li huma il-basic ribs u mbagħad il-Prince li huma it-top of the range. U fil-fatt li qed nipprova llum huma żewġ Prince 25 biss b'setup differenti. Wieħed żewġ Suzuki Outboards 150 u wieħed magna waħda Suzuki 300. Naħseb issorprendejtkom meta għadtilkom li dawn l-istess modell, biss id-differenza kbira li taraw bejn wieħed u ieħor, wieħed jattribwiha għal-livell ta' personalizzazzjoni li toffri in-Nuova Joli. Hemm numru ta' materjali, numru ta' kuluri u numru ta' textures u aċċessorji li wieħed jista' jażel minnhom biex ir-rib tiegħu jkun verament ippersonalizzat u eżattament kif jixtieq hu. Waħda mill-ewwel għażliet li trid tagħmel huwa l-kulur tat-tubi. Mela, il-materjal li tuża Nuova Joli huwa Hypalon li bħalissa huwa l-aħjar materjal rated għall-ribs. U apparti minn hekk jituża 5 layers, allura il-kostruzzjoni hija verament b'saħħitha. Biss imbagħad l-aħħar layer wieħed jista' jagħżel kemm il-kulur fil-fatt hawnhekk qed taraw il-kulur standard tar-rib tagħhom. U hemmhekk hemm taraw wieħed personalizzat fejn jagħżel il-kulur iswed. Biss jekk taraw aktar mill-viċin, taraw li anke texture hija differenti għax fil-fatt huwa carbon fiber weave u hemm numru ta' għażliet differenti li wieħed jista' jagħmel. Għażla oħra li wieħed irid jagħmel huwa fuq il-kulur tal-fiberglass. Qed naraw il-kontrast, l-abjad standard u hawnhekk għażla ta' iswed. Ovvjament, il-kompromess tas-soltu li wieħed irid jagħmel. L-iswed bħala dehra u affermi iktar attrajenti, biss jekk inti xi wieħed iffissat u tixtieq l-affarijiet notfa, allura ħad tkun qiegħed biċ-ċarruta f'idejk kważi ġurnata sħiħa, għax l-iswed mhux faċli biex iżżommun għalih. Għażla oħra importanti huwa l-kulur u l-materjal tat-tapizzerija. Fuq l-iswed għandna silvertex użat u kulur orange u fuq l-abjad hemm vinyl abjad touches blue. Fil-fatt, l-lista ta' kuluri u ta' materjali differenti hija estensiva u wieħed jagħżel skont il-gosti u l-prattiċità. Ovvjament iktar ma tmur b'kulur skur, l-ewwel nett għandek l-effett tax-xemx, kemm fuq fading kif ukoll il-fatt li iktar jassorbi sħana u iktar jiġi jaħraq. Allura wieħed jiddeċiedi skont il-gosti tiegħu. Minu dilettant għad-dajjes jaf li waħda mill-partijiet l-aktar importanti ta' dajsa hija proprju din is-sezzjoni għawara. U fuq ribba l-numru ta' raġunijiet imħabba l-kostruzzjoni tiegħu u anke l-fatt li outboard mhux inboard engine ġeneralment, allura hemm limitazzjoni. Biss in-Nuova Joli toffri extension hawnhekk li wieħed jista' jawżilha bħala option u fil-fatt dan il-rib partikolari ġi b'żewġ tislielen wieħed fuq kull naħa. Tinnotaw id-differenza anke fid-daqs tal-platforma wara jekk għandek twin installation jew kellha single installation fejn imbagħad għandek ħafna iktar spazju. Inkomplu il-walkthrough tal-Prince 25 u nibdew naviċinaw qudiem biss mhux qabel ma nitkellmu fuq ir-radar arch li hija kruċjali kemm għall-kostruzzjoni tar-rib biss ukoll magħha kif qed taraw hemm il-canopy li tiffittja verament tajjeb u ħaġa li żgur fuq rib meta toħroġ fuq il-baħar għall-ġurnata sħiħa ma tistax tgħaddi mingħajr. Feature partikolari tal-Prince Range huwa li seating fuq wara huwa U-shaped, komdu joqogħdu sa sitta min-nies mingħajr problema ta' xejn. Standard ukoll għandek mejda li tiffittja hawnhekk u importanti immens għandek tliet cabinets enormi taħt is-seat għall-storage. Min-naħa l-oħra hawnhekk naraw li taħt id-driver seat għandek il-faċilità li tiffittja cooker, sink u hawn taħt tista' tiffittja wkoll fridge. Il-Prince 25 hija walk around bil-Central Console u fil-fatt kif taraw l-ergonomics tal-console huma eċċellenti, jekk il-baħar tkun kalm inti faċilment tista' toqgħod bil-qiegħda forsi anke xi ħadd ħdejk u
تكون underway من هر problemi ta' xej jekk il-baħar jkun daq xej iktar aggressiv għandek pożizzjoni l-istess soda ħafna biex tista' tikkontrolla. Waħda mill-kritiċi kbar li jagħmlu fuq ir-ribs huwa li m'għandekx faċilitajiet, partikolarment toilet. Imma din-nuova ġoli ħadmu biċċa xogħol verament interessanti. Il-konsol jinkorpora dan is-sit li huwa il-prime location fuq ir-rib, il-post li kulħadd ħajkun qed jiġġielet għalih. Biss saraw daqsxejn x'għamlu fuq taħt wieħed kull ma jagħmel jolli din is-sezzjoni u hawn ġew hawn marine toilet elettriku li fil-fatt anke l-ammont ta' spazju li rnexxilhom jikkrew huwa impressjonanti anke xi ħadd bħali fil-fatt jgħod. Interessanti li dan l-ispazju tista' tuża jew bħala changing room jew kellha fil-custom zone anke għall-istorji. Biss iċ-chances li jkollkom bżonn storage addizzjonali rari ħajkun il-każ għax il-volum ta' spazju li hawn f'żewġ compartments fuq din is-sezzjoni ta' qudiem tar-rib hija impressjonanti, allura tista' tpoġġi assolutament li trid jekk huma fenders, jekk huma life jackets, jekk huma l-cushions meta ma tkunx qed tuża r-rib hawn post għal kollox. Fuq qudiem hawn anchor compartment imdaqqas, l-electric winch hija standard fuq dawn ir-ribs u fil-fatt għandek il-mutur li huwa protettaw ġew, imbagħad għandek dan il-platform mod ibittik ħalli jekk taviċina l-mol b'quddiem għandek faċilità biex titla' u tinżel minn fuq ir-rib. Wieħed mill-challenges kbar ta' designer tar-ribs huwa l-użu intelligenti tal-ispazju u hawnhekk naħseb fejn nuova ġoli tiddistingwi ruħha minn ditti oħrajn. Apparti minn hekk kienet jispjega li xi ħadd tekniku li fil-kostruzzjoni għadu attenti ħafna għal maintenance. Allura m'hemm l-ebda sezzjoni li hija siġillata u jekk għandek bżonn tirranġa xi affarijiet dejjem faċli biex taċċessa. U minn din l-angolazzjoni nixtieq niddiskuti fattur ieħor li jiddistingwi n-nuova ġoli, id-deep V ħall li jpoġġu fuq ir-ribs tagħhom. Tinnotaw anke minn hemm li l-ħall huwa verament font u huwa 25 degree angle, possibilment l-ikbar fis-settur. U l-vantaġġi kbar ta' dan huwa l-ewwel nett meta jkun hemm il-maltemp il-boat teħhandilja ferm aħjar. U apparti minn hekk tagħtik a soft ride, allura inti meta għandek per każu l-istaccatur ġej minn faċċata fejn normalment fuq dajsa normali ikollok it-tiżbit, il-mod ġentili li tinżel ir-ribbieħ huwa impressjonanti. Nitkellmu daqsxejn issa fuq il-magna, fil-fatt il-Prince 25 huwa rated sa maximum ta' 350 horsepower. U iż-żewġ ribs li qed nipprova llum għandhom configurations differenti. Wieħed armat b'Suzuki 300 single installation u l-ieħor b'żewġ 150 Suzukis. Is-Suzuki ila tibni l-outboards għal-aktar minn 50 sena u fil-fatt għandha range minn 2.5 għal 300 horsepower. Interessanti li tuża sistema ta' 5 layers ta' coating biex tipproteġi kontra l-corrosion. Għall-outboards l-kbar sa' 200 horsepower, Suzuki tuża 4-cylinder engine, biss imbagħad ta' 225, 250 u 300 tuża V6. Importanti tinnotaw li l-blokka hija maħduma speċifikament biex tkun marine engine, mhux adattata minn waħda tal-karozzi. Is-Suzuki fil-fatt għandha fost l-iktar outboards ħfief li jeżistu fis-suq, fattur importanti fid-dajjes u żviluppa din il-lean burn system li tfisser li għandha taħlita ta' arja u fuel li timmassimizza il-performance biss għandek sa 15% savings fil-fuel consumption. Xi ħaġa li bla dubju tieħdu gożl biha. Jiena llum ħadt l-opportunità nistieda żewġ ħbieb antiki tiegħi, it-tnejn esperti fuq sma differenti fejn jidħol il-baħar u ħanitkellmu fuq suġġetti verament interessanti magħhom. Mi għand il-Domnik żarb Domnik, hemm dilemma li meta wieħed qed jixtri rib kbir, ipoġġix outboard wieħed jew tnejn. Hemm vantaġġi u żvantaġġi għat-tnejn. Nixtieq niddiskuti daqsxejn propju dan is-suġġett. Il-vantaġġ li twaħħal magna waħda jista' jkollok platform ikbar fuq wara fejn l-outboard kif qed naraw fil-fatt fuq din ir-rib. Jew hekk tuża dual engine ħajkollok platforms ftit iżgħar imma mbagħad għandek il-vantaġġ li għandek żewġ magni. Minn żewġ magni għal magna waħda fil-każ ta' Suzuki għandek l-istess consumption
Ġifieri waħda mill-kont ħan saqsik il-biżat tan-nies. Jekk għandek żewġ outboards konsum doppju? No, meta napplikaw żewġ magni flok waħda l-konsum huwa l-istess u fil-każ fuq daw ir-ribs li huma identiċi wieħed għall-ieħor. Kenna anki top speed huwa l-istess. X'inhu l-vantaġġ allura apparti li ovvjament għandek spare engine jekk għal ħarsqa tinqala xi ħaġa f'waħda għandek l-oħra. Il-vantaġġ ta' dual engine huwa li fuq cruising tista' żomm cruising baxx iktar milli jkollok fuq single engine. Jiġifieri ħajkollok il-boat tipplejnja u żomlok itwaqgħaha iktar baxxa fuq cruising. Meta jkollok żewġ magni t-tnej jaħdmu bl-istess rotation? No, meta ikonna dual installation, ikonna waħda iddur left counter rotation u l-oħra tkun right rotation. U dak allura trid tordna outboards speċifiċi hekk? Le, llum fil-każ ta' Suzuki qed joffru il-Select Drive. Din hija sistema li kull ma jinbidel huwa switch żgħir fil-mutur u l-mutur jiġi dur counter rotation. Ġifieri fil-verità kważi kull outboard tista' tagħmlu left your right skont l-applikazzjoni li kollok. U bħala daqs ta' propellers, jekk għandek żewġ outboards, il-propellers huma ġeneralment ikbar iżgħar. Il-propellers meta jkunu żewġ outboards ikunu iżgħar milli kollok outboard waħda. Mistieden ieħor li għandu huwa Matthew Travers li miegħu ħa nitkellem fuq il-vantaġġi u żvantaġġi tar-rib fuq dajsa regolari tal-fiberglass. X'inhu ma l-iżvantaġġi tar-rib? Żvantaġġ tar-rib komparat lej boats tal-fiberglass huwa li il-proċess li manifatturaw il-tubi u jitwaħlu mal-ħall tar-rib huwa proċess itwal u li huwa ħafna iktar expensive u costly. Ġifieri rib ġeneralment iktar ġeneralment tal-istess. Ġeneralment meta tkompara isma qis ir-rib ikun daqsxejn ola. U l-vantaġġi? Vantaġġi hemm ħafna. Nibdew mir-rikba. Rib peress li ġeneralment UFF ikollok rikba aħjar. Tista' taħandilja l-mowċ aħjar. Deep V va, Deep V tik rikba soft ħafna ma sabbaċ fil-maltemp komparat ma' boat tal-fiberglass. Anki meta tnaraw biss rib ta' 25 pit bħal da. Forza 5 toħroġ ma problemi ta' xej. Vantaġġi oħrajn? Vantaġġi oħrajn. L-ovju huwa li jekk missej daqsxejn ma' moll, ma brax il-ġelko u trid tmur tara kif ħassewi. Twiva, u tubi jissewgħu. Hemm biża' kbira li jekk tolqot tubu jew jekk tqaċċat tubu għandek problemi u spejjeż kbar li mhux il-każ. Tubi jitranġaw, hemm patch kits, hemm seams, hemm glues li tista' tgħid. Hemm perċezzjoni li t-tubu għandu finite life, ġifieri 10 snin, 5 snin u mbagħad trid tibdel u aħbar. Ħanajlek dan l-aħħar snin il-materjali qed jintużaw huma frame aħjar milli kienu jintużaw fil-passat. Illum ħafna mir-ribs ta' livell ola jużaw materjal Hypalon li għandu lifetime frame itwal mill-PVC li kien jintuża qabel. Importanti qed jieħseb iva tubi u x'maintenance. M'hemm xejn partikulari bħala maintenance, ħasil importanti darba darbtej fis-sena wara l-ħasil jintuża wax biex iħallilek lega li tipproteġi tubu. Ma mhux tu-wax jaħku darba li tuża. Darbtej tliet għaliżjed fis-sena, biss. Fil-bidu ta' staġun u forsi. Għax il-ħsara li jsir fuq it-tubi huma bil-UV. U Malta nbagħtu b'livell ta' UV u li mhux ħażin, jiġifieri wieħed titaħalli dik il-lega tal-wax biex tipproteġi tubi kontra l-UV. Biex nikkonkludu performance u consumption jagħmel differenza rib. Iva, meta inti dejjem il-piece dejjem ħaġa li taffetwalek ħafna il-consumption u meta għandek rib li UFF, ovvjament qed ikkonsma inqas. U anki bħala performance komparat ma' boats tal-istess is ġifet ngħidu tul u anki l-wisaġ, il-wisaġ taffettwa ħafna fil-performance. Ir-rib ġeneralment tella ktar speed. U kif għatlek qabel taħandilja naqra l-maltemp aħjar. Sada l-għodu kieku xi ħadd minnkom talabni parir jixtrix dajsa tal-fiberglass regolari jew rib, probabbilment kont ngħidlu iktar kont immur għal dajsa tal-fiberglass. Biss wara din l-esperjenza bin-Nuova Jolly irrealizzajt li r-rib ukoll għandu vantaġġi kbar. Dik ta' stabilità, dik ta' rikba komda ħafna u għal wieħed bħali li nkun qed nistenna s-sajf
biex nagħmel kemm jista' jkun ġranet fuq il-baħar, il-fatt li għandi dajsa li kapaċi iktar tieħu l-baħar u nista' nuża' għal aktar ġranet għal hija tagħmel ħafna u ħafna sens. Biss ovvjament kulħadd għandu l-gosti tiegħu, qabel ma tiddeċiedu ippruvaw kollox.